Kmieni fl-għodwa tal-ġimgħa tħabbret il-mewt tal-Prim Imħallef Emeritus Giuseppe Mifsud Bonnici, jew kif kien magħruf bħala Ġoġo, fl-għomor ta' 88 sena. Imwieled f'Burmla Mifsud Bonnici kien ġgant fix-xena legali, fejn inħatar bħala mħallef fl-1988 u Prim Imħallef fl-1990. U osserva wkoll bħala mħallef fil-Qorti Ewropea tad-Drittijiet tal-Bniedem fi Strasburgu bejn l-1992 u l-1998. Bil-mewt tal-professur il-pajjiż żgur tilef iben bimħabba profonda lejn il-kultura u l-istorja Maltija. Bil-professur Ejman John jiddeskrivi t-telfa tiegħu bħala tmiem ta' ġenerazzjoni fl-istorja ta' Malta. Kien bniedem wieħed mill-aħħar tal-epoka tiegħu tal-ġenerazzjonijiet ta' pajjiżna li llum sfumaw minn dawk li kienu culturally minded ħafna. Il-professur Manġon iżid ifaħħar il-kontribut akademiku l-Mifsud Bonnici ta' fl-Università ta' Malta, speċjalment fil-Fakultà tal-Liġi, fejn tenna li din it-telfa żgur se tinħass mill-istudenti tal-liġi kollha. Ta' kontribut enormi għall-kultura legali Maltija, kien bniedem onestissimu, ta' ħafna kontribut akademikament lill-Fakultà tal-Liġi. Infatti huwa għamel kważi 50 sena jallem il-filosofija ta' dritt fl-Università ta' Malta. Mifsud Bonnici żgur li sibqa' mfakkar qassem li ta' fil-midja lokali war li rtira mill-karriera twila tiegħu fuq il-bank tal-ġudikatura. Waħda mill-aħħar deritt tiegħu kienet fuq intervista li saritlu. F'din l-intervista l-professur qasam waħda mill-esperjenzi tiegħu ta' meta kien jipprattika il-logħba ċess. Huwa kien involut ukoll fix-xena sportiva fejn bejn is-sena l-1968 u l-1982 serva bħala President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol. Il-professur kien miżewweġ lil Marija u ħalla warajh 3 tfal. Il-mewt ta' Mifsud Bonnici ġabet ir-reazzjoni ta' bosta fosthom tal-Partit Laburista li sellem il-memorja tiegħu u deskrivih bħala persuna li tat kontribut kbir lil pajjiżna fuq oqsma diversi fosthom il-liġi u l-isport. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.